Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn ħabbar li l-Gvern se jħallas għat-titjiriet ta' dawk il-pazjenti kollha li jkollhom isifru barra għall-kura. Dan hekk kif qabel għal pazjenti adulti, il-Gvern kien iħallas biss it-titjiriet ta' dawk li jkollhom il-kartuna roża. Din il-wegħda elettorali li daħlet fis-seħħ dan ix-xahar tikkomplementa miżura oħra fil-ħidma tal-Gvern fosthom kollaborazzjoni ma' qdiet mhux governattivi kif ukoll ftehim ma' konsulenti speċjalizzati li qegħdin jiġu jaraw il-pazjenti f'Malta. Il-Ministru Fearn qal li minkejja li l-maġġoranza tal-każijiet jiġu trattati f'pajjiżna, hemm dawk li jeħtieġu kura speċjalizzata u għalhekk kull sena ma' 800 pazjent jintbagħtu barra minn Malta. Minn dawn 150 huma tfal u terz minnhom isifru fuq trattament tal-kanċer. F'dan il-każijiet il-Gvern iħallas l-ispejża tal-kura, anka b'kollaborazzjoni ma' NGOs ngħinu biex inħallsu l-ispiża tal-lodging, tal-accommodation, però sa issa ħafna mill-pazjenti li kienu jsifru fuq kondizzjonijiet ta' kura kienu jridu jħallsu l-vjaġġ huma minn butom, il-vjaġġ l-ajru minn butom. Minn dan ix-xahar, anka skont weda elettorali li għamilna sena l-oħra, il-Gvern beda jħallas l-ispiża kollha tal-vjaġġi kollha tal-ajru minn u lejn iċ-ċentri li nibagħtu l-pazjenti tagħna l-kura barra l-pajjiż. One News tkellem ukoll ma' Charlene Fenek li tuħsieb il-loġistika ta' dawk li jkunu jeħtieġu trattament barra minn Malta. Hija spjegat li din il-miżura ħad tkun tajnuna kbira għal dawn il-pazjenti, hekk kif il-biljetti tal-ajru li ħafna drabi jridu jkunu flessibbli ikunu għoljin u allura ta' piż kbir għall-istess pazjenti. Il-biljetti tal-ajru li aħna nibbukjaw għall-pazjenti huma pjuttost għoljin għaliex huma flessibbli ħafna għaliex qatt ma tkun taf kemm se jdum il-pazjent ġieli tħassru appuntamenti l-aħħar minuta, allura għandna biljetti flessibbli ħafna allura jiswew il-flus. Jfisser il-pazjent għandu spiża inqas fil-ispejjeż li jkun ħajamel.